Is-sena li għaddiet l-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u Drittijiet tal-Konsumatur irkuprat aktar minn 135,000 euro għal passiġġiera li kellhom dewmien fit-titjiriet tagħhom jew titjiriet ikkanċellati. L-istess awtorità solvit 463 ilment għal passiġġieri. Din l-informazzjoni ħarġet mir-rapport annwali tal-MCCAA li ġie ppubblikat f'konferenza li tellet il-ħamis filgħodu. Ir-rapport ġie ppreżentat miċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u Drittijiet tal-Konsumatur, Carmen Chantar, l-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali NDL Lul. Din hija l-ewwel darba li rapport annwali tal-MCCAA ġie ppreżentat f'konferenza fost il-ħaddiema tal-istess awtorità. Is-Segretarju Parlamentari qal li ċifri pubblikati fir-rapport annwali jitkellmu waħedhom dwar ix-xogħol li wettqu l-ħaddiema tal-awtorità tul is-sena 2024. Dr. Lul spjega li s-sena li għaddiet il-ħaddiema tal-MCCAA wettqu aktar minn 38,000 spezzjoni madwar Malta u Għawdex. Idew mal-10,000 konsumatur li resa għand l-MCCAA u selvew mijiet ta' ilmenti relatati ma' dewmien jew ikkanċellar ta' titjiriet tal-ajru. Apparti minn hekk ġew ipproċessati aktar minn 800 ilment minn barra l-pajjiż permezz taċ-Ċentru Ewropew għall-Konsumatur f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari NDL Lul spjega li lil minn numri u l-istatistika dan kollu jammonta l-impatt tanġibli u reali għal familji Maltin. Dr. Lul elenka wkoll il-ħidma b'mod holistiku tal-MCCAA sabiex tkompli tiġġedded u ssaħħaħ id-drittijiet tal-konsumatur. Tkellem dwar iż-żieda fi threshold biex wieħed jiftaħ klejm quddiem it-tribunal għat-talbiet tal-konsumatur filwaqt li ngħatat aktar importanza l-medjazzjoni. Dr. Lul qal li dawn kollha huma miżuri li mhux biss saħħew id-drittijiet tal-konsumatur, iżda wkoll waslu għal fiduċja aqwa mill-pubbliku f'din l-istess awtorità. Żied jgħid li l-MCCAA kienet ukoll attiva fuq livell Ewropew fejn ikkontribwiet b'mod konkret f'diskussjonijiet dwar liġijiet Ewropej ġodda dwar id-drittijiet tal-passiġġiera. L-impenn tal-Gvern huwa li jibqa' jsaħħaħ din l-awtorità itija r-riżorsi kollha neċessarji biex fl-aħħar mill-aħħar il-Maltin u l-Awċin ikollhom kwalità ta' aħjar billi dak kollu li jixtru u jikkonsmaw ikollu kwalità tajba. Intant iċ-Chairperson Eżekuttiv tal-MCCAA Carmen Chantar ringrazzjat lil ħaddiema kollha tal-impenn, il-professjonalità u l-integrità tagħhom u deskriviethom bħala l-pedament tal-ħidma tal-awtorità.